9 ta' Lulju, San Ġwan minn Kolonja u sħabu martri ta' Korkum. Mietu għal ħabta tas-sena 1572. Ftit il-bogħod mill Korkum kien hemm post jissejjaħ Horarer. Il-kappillan ta' din il-parroċċa kien Ġwan Her, Ġwan ta' Kolonja, li kien twieled fil-Ġermanja fil-bidu tas-seklu 16 u daħal fil-Ordni Dominikana fil-Kunvent ta' Kolonja. Fil-ħeġġa għall-fidi Kattolika u l-ħerqa tiegħu għas-salvazzjoni tal-erwieħ huwa mar jaħdem l-Olanda bħala kappillan. Kien ilu jaħdem hemmhekk għal madwar 20 sena. Meta waslet l-aħbar li saċerdoti u reliġjużi f'Korkum ġew arrestati, imqanqal minn imħabba ta' qalb kbira mar jagħti l-għajnuna tiegħu. F'Korkum hu kien jamministra s-sagramenti, speċjalment l-Ewkaristija. Iżda l-movimenti ta' Ġwanni bdew jiġu nnotati u darba minnhom waqt li kien sejjer jagħmel tarbija ġie arrestat. Ġie akkużat li fil-visti tiegħu kien qed jispjuna għar-re ta' Spanja. Fid-9 ta' Lulju tas-sena 1572, 19 bejn reliġjużi u saċerdoti ġew mogħtija it-tallieq f'Brejl, l-Olanda. Ġew maqtulin mill-Kalvinisti għax kienu jiddefendu l-awtorità tal-Knisja ta' Ruma u l-preżenza reali ta' Ġesu fl-Ewkaristija. 11 minnhom kienu Franġiskani tal-Kunvent ta' Korkum, fosthom il-Patri Gwardjan Nikola Pick u l-Vigarju Ġilorm Werdin, wieħed Dominikan Ġwan ta' Kolonja, 2 Norbertjani, wieħed Kanonku regolari ta' Sant'Ugustin u 4 Assisin. Dawn kienu magħduda mal-qaddisin tal-Knisja mill-Papa Piju IX. Il-fdal tagħhom jinsab f'santwarju għad-unur tagħhom ġewwa Brejl, l-Olanda. Kien fix-xahar ta' Ġunju tas-sena 1572 li l-Kalvinisti ħakmu f'idejhom il-belt ta' Korkum l-Olanda. Qabdu lil dawn l-insara li semmejna li kienu joqogħdu f'dik il-belt u bdew joħduhom minn raħal għal ieħor u jwaqqgħuhom għas-sufjet quddiem in-nies kollha tal-pajjiż. Qafluhom imbagħad fil-ħabs ta' Brill u hemm tawhom kull għamla ta' tortura biex iġaluhom jiġħdu il-fidi Kattolika fl-Ewkaristija u fil-primat tal-Papa. Damu mis-26 ta' Ġunju sas-6 ta' Lulju. Għalxejn ipprova jaqbis għalihom William of Orange, għax-xorta il-kmandant Walter Gensin ħareġ il-mandat li wara torturi mill-aktar ħarxa imorru għal forka u ma baqgħu sħaħ fit-twemminhom u għażlu li jieħdu il-martirju. Fost dawn il-martri tal-Olanda insibu lid-Daniż San Wilhad ta' 90 sena li xjaħ wieħed fosthom. It-32 ta' Jannar tas-sena 2017 fl-omilija tiegħu mid-dar Santa Marta, il-Papa Franġisku qal hekk: Il-Knisja imamula minn poplu Alla, midneb imma doċli, li jagħmel tant affarijiet kbar u jagħti xhieda ta' Ġesu Kristu sal-martirju. Il-martri huma dawk li jmexxu l-Knisja l quddiem sal-ġurnata tal-lum. Illum hawn aktar martri mill-ewwel sekli. Il-midja dan ma tgħidux għax ma tqisx aħbar, imma illum bosta nsara huma bejati għax ippersegwitati, insultati, mitfuwajn il-ħabs, imqar għax sempliċement kellhom sariq fuqhom jew għax iddikjaraw li jistqarru lil Ġesu Kristu. Din hija l-glorja tal-Knisja, hija s-sapport tagħna u l-umiljazzjoni tagħna. Aħna li għandna kollox ingergru meta tonqosna xi ħaġa, imma ftit naħsbu dwar dawn ħutna li llum aktar mill-ewwel sekli għadhom isofru l-martirju. L-akbar forza tal-Knisja llum tinsab fil-knejjes żgħar bi ftit membri li huma persegwitati u mitfuwajn il-ħabs flimkien mal-isqfijiet tagħhom. Nazzarda ngħid li Knisja mingħajr martni
martri il-Knisja mingħajr Ġesu. Għalhekk nistidinkom biex titolbu għal martri li jsofru bla qies u titolbu għal dawk il-knejjes li m'għandhomx il-libertà li jesprimu ruhom, li jsofru ħafna għax it-tama tagħna tinsab fihom. Kittib tal-ewwel sekli tal-Knisja kien qal li id-demm tal-martri u żerriegħa tal-insara bil-martirju u x-xhieda tagħhom bid-dbatija tagħhom bl-offerta ta' ħajjithom qed jiżraw il-futur. Jien nitlobkom biex toffru qudies għal knejjes li jsofru u li m'għandhomx libertà. U nissuħaj lil Mulej li aħna preżenti bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu f'dawn ħutna li illum jagħtu xhieda tiegħu. U int titlob għall-insara ippersegwitati madwar id-dinja li lanqas jissemmew fl-aħbarijiet? Lest jew lesta li waqqawk għaż-żufjett filwaqt li inti tibqa' tistqar il-fidi tiegħek fi Kristu u fil-Knisja li huwa waqqaf? Talba. O Alla, int ħlaqt il-bnedmin kollha u tajthom is-salvazzjoni. Mod tal-aġeb sejjaħ tal-fidi Kattolika il-popli tal-Olanda u wassalt il-qaddisin martri San Ġwan minn Kolonja u sħabu għall-istqarrija glorjuża tal-fidi. Atina li bl-eżempju u t-talb tagħhom aħna wkoll iseħħilna nibqgħu sħaħ sal-mewt fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek u tat-tagħlim tal-Knisja Kattolika. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.